It-tellet ir-raba' edizzjoni tal-konferenza annwali tal-Għaqdiet taż-żgħażagħ bit-tema Sustaining Quality in Youth Organizations, organizzata minn Aġenzija Żgħażagħ. Din il-konferenza rat is-sehem ta' numru ta' organizzazzjonijiet taż-żgħażagħ sabiex jiddiskutu kif jistgħu jkomplu jtejbu l-kwalità tal-ħidma tagħhom u jsaħħu l-impatt fuq il-komunità. Din l-edizzjoni ttellat bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-35 anniversarju ta' Eurodesk li promuovi opportunitajiet għal żgħażagħ u professjonisti fix-xogħol maż-żgħażagħ. Is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ ir-riċerka u l-innovazzjoni Kita Zoppardi tkellem dwar kif bħala gvern impellejn iż-żgħażagħ jibqgħu wieħed qawwi u ċar. Tkellimt fost l-oħrajn kif minn kwalità rridu nersqu lejn l-eċċellenza u fost l-oħrajn kif ħabbart kelli l-opportunità ngħid li se nkunu qegħdin nagħtu perjodu ta' żmien partikolari lil dawn l-għaqdiet sabiex huma eresqu it-talbiet tagħhom, il-proposti, ir-rakkomandazzjonijiet, l-idejat li l-Gvern jista' jimplementa fil-budget li ġej. Min-naħa tagħha l-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma saħqet fuq ir-rwol importanti tal-organizzazzjonijiet fix-xogħol mal-adolescenti u żgħażagħ. Nisimgħu x'inhuma l-bżonnijiet tal-qdiet tagħhom ħalli nużaw dawn il-bżonnijiet biex inkunu nistgħu nagħmlu miżuri tal-budget aħjar u bekk inkunu nistgħu nħajru iktar żgħażagħ jidħlu fl-qdiet u jipparteċipaw b'mod iktar attiv fil-komunità.